62% tal-popolazzjoni globali tgħix pajjiżi fejn il-libertà reliġjuża irristretta ħafna u fejn hemm ukoll żieda fit-theddid għal dawk li jemmnu f'xi reliġjon. Dan ħareġ minn rapport dinji dwar il-libertà reliġjuża, rapport infassal mill-għaqda Aid to the Church in Need International. L-għan ta' dan ir-rapport hu sabiex in-nies jiġu mħeġġa jgħinu lil dawk li qed iġarbu persekuzzjoni reliġjuża permezz tat-talb appelli favur il-vittmi kif ukoll rapporti dwar din ir-realtà. Ir-rapport innota li matul l-aħħar sentejn żdied il-poter ta' gvernijiet immexxija minn elementi fundamentalisti li jridu poter bla limiti u li jibżgħu minn twemmin spiritwali u komunitajiet reliġjużi. F'kummenti ma' Net News id-direttur ta' Aid to the Church in Need f'pajjiżna, Stephen Aksisa, qal li huwa ta' tħassib kbir li bosta persuni qed jaffaċċjaw din ir-realtà fejn jiġu persegwitati kaġun ta' twemmin tagħhom. Qabel konna ngħidu l-minoritajiet qed jiġu attakkati, illum qed ngħidu anke fejn hemm nies ta' maġġoranza ta' ċertu reliġjonijiet qed jiġu attakkati. Waqt li aħna qed nitkellmu wkoll għadu qed iseħħ u qed jiżvolġi l-każ ġewwa l-Pakistan fejn sal-lum nafu illi bej wieħed u ieħor 2000 ruħ tal-inqas ġew maħruġin minn djarhom għax id-dar tagħhom ġew maħruqa, ġifieri inkluż mal-15 u 20 istituzzjoni tal-Knisja li ġew maħruqin, sewwa dan kollu għaliex huma insara. Infatti ir-rapport jgħid li l-persekuzzjoni għadha l-aktar vjolenti fil-kontinent tal-Afrika, madankollu ċ-Ċina u l-Korea ta' fuq jibqgħu iż-żewġ pajjiżi fl-Asja bla rekord ta' ksur ta' drittijiet tal-bniedem, inkluż il-libertà reliġjuża. Stephen Aksisa qal li għalkemm il-persekuzzjoni u t-theddid huwa l-aktar komuni f'pajjiżi partikolari, il-persekuzzjoni tar-reliġjon fl-Ewropa għalkemm mhix waħda komuni qed issir b'mod aktar sottili. Hemm persekuzzjoni kif qed ngħidu li hija sottili, sewwa li qed tieħu diversi forom fejn pereżempju ċertu liġijiet qed jgħaddu li jirrestrinġu il-mod tal-ħsieb jew il-mod ta' kif bniedem jista' jipprattika r-reliġjon tiegħu. U maħniex qed ngħidu li mhux qed ikun hemm atti violenti, ġifieri kif rajna dal-aħħar anke fi Franza u f'ċertu pajjiżi oħra, qed ikun hemm ukoll dawn, imma mhux daqshekk gravi ħajja ngħidu hekk, daqskemm qed naraw f'dawn il-pajjiżi ġewwa l-Asja ġewwa l-Afrika. Huwa appella sabiex nibqgħu konxi dwar dak li qed jiġri f'pajjiżi oħra, realtà mill-aktar tal-biża' li fortunatament pajjiżna bilkemm huwa maħkum minnha.